Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' 5.5 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela inawgurat tielet fażi tal-proġett li se jwassal għal ħabb sportiv tal-ogħla livell fil-Marsa li mhux biss se tgawdi minnu l-komunità sportiva imma wkoll il-pubbliku u s-segwaċi tal-isport f'pajjiżna. Fix-xhur li għaddew kienu inawgurati diversi proġetti oħrajn, fosthom ir-restawr tal-binja li hija l-qalba tal-kumpless u l-istadium tal-atletika. Il-proġett li ġie inawgurat qed jieħu post bini mitsluq li kien imbena fl-1990 imma qatt ma kien utilizzat. Bl-investiment li sar issa l-komunità sportiva ser tgawdi minn sala li tista' tintuża għal diversi attivitajiet, padiljun modern ta' 900 metru kwadru għal ġinnastika u dixxiplini oħra li huwa magħmar b'apparat modern u li jikkomoda 300 spettatur. Il-kumpless għandu wkoll sala tal-fitness tal-ogħla livell, uffiċini li se jintużaw kemm minn Sport Malta wkoll minn diversi assoċjazzjonijiet tal-isport, dressing rooms u faċilitajiet anċillari oħra. Waqt l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru fakkar kif bħal dan iż-żmien sena pajjiżna kien qed iħejji ruħu għall-lob tal-pajjiżi żgħar. Dr. Abela sosta li dan il-legat ma spiċċax ma' ċerimonja tal-eluq, imma dan il-Gvern baqa' u se jibqa' jinvesti fl-isport. Il-Prim Ministru spjega li l-viżjoni għal dan is-settur illi kulħadd ikollu ċans b'xi mod jew ieħor jipprattika xi attività fiżika. U aċċenna l-fatt li din il-viżjoni tissarraf biss b'ekonomija b'saħħitha li tinvesti fin-nies bi strateġija, pjan u riżorsi biex dik l-idea fuq karta twassala għal proġett komplut u gvern brieda b'saħħitha li jwettaq dak li jwiegħed. Il-Prim Ministru Abela temm jgħid li rridu nkomplu nibnu Malta fejn l-isport mhux biss huwa karriera jew passatemp, imma jibqa' wkoll sors ta' gburija, għaqda nazzjonali u ispirazzjoni mhux biss għal ġenerazzjonijiet tal-lum iżda anke għal dawk ta' għada. Intant il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar stqar li dan it-tragward qed isir fl-10 anniversarju mit-twaqqif ta' Sport Malta u qal jinsab ħerqan li xogħol fuq dan il-kumpless li darba kien biss ħolma issa ikompli jsir realtà. Dan huwa proġett ieħor minn kullana ta' proġetti ta' infrastruttura sportiva li qed isiru madwar il-Gżejjer bħala parti minn viżjoni ambizzjuża li qed titwettaq li qed twassal għal faċilitajiet sportivi aċċessibbli għal kulħadd u li permezz tagħhom igawdi kull min b'xi mod jew ieħor jipprattika xi attività fiżika. Qabel ma kien inawgurat dan iċ-ċentru saret esibizzjoni mill-Akkademja tal-Programm On the Move. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Isport Clifton Grima li taħarsa lejn il-ħidma li qed issir b'investiment bla preċedent f'dan il-ħabb sportiv bħala parti minn pjan nazzjonali għal dan is-settur.